Ix-xahar tal-ħolqien li għadna kif iċċelebrajna u li spiċċa proprju dikinhar tal-festa ta' San Franġisk ifakkarna l-imħabba kbira ta' Alla għalina li tagħna proprju bħala espressjoni ta' din l-imħabba l-ħolqien biex nieħdu ħsieb u nħarsuh. Rajna proprju llum fil-kelma ta' Alla kif miktib tal-Ġenesi kif Alla ta' il-ħolqien f'dal-każ jisemmew l-annimali u t-tajr lill-bniedem biex jieħu ħsiebhom. Ma għedhomx l-istess bħal bniedem, paritx il-bniedem, ċirfatt hawnhekk u ċar f'dan il-qari li l-bniedem maħluq raġel u mara huwa xbieħa ta' Alla u allura għandu din is-sejħa speċjali, imma lill-bniedem tah ukoll din ir-responsabbiltà li jieħu ħsieb il-ħolqien li jipproteġġih li jikkurah. U allura l-annimali wkoll hija responsabbiltà tal-bniedem li jieħu ħsieb l-annimali u jħares l-annimali u jikkura l-annimali. Imma kif nindunaw kull darba li Alla jagħmel sejħa jagħmilha bħala stedina. Imbagħad iħalli lilna fir-responsabbiltà tagħna jekk naċċettawhiex. U nafu x'jiġri kultant li aħna il-ħsieb ta' Alla nisimgħuh u nagħmlu l-kontra. Jew nkella ma naċċettawx. Rajna propju anki x'qal Ġesu fl-Evanġelju meta qalilhom isma' minħabba l-ebusija ta' qalbkom. Kienet jitkellem fuq ir-relazzjoni hawnhekk bejn mara u r-raġel, imma bħalma qed jitkellem fuq din ir-relazzjoni nistgħu nieħduha wkoll ir-relazzjoni bejn il-bniedem u l-ħolqien. Li Alla jistedinna biex nieħdu ħsiebu u nikkurahu kultant aħna minħabba l-ebusija ta' rasna jew ta' qalbna nagħmlu differenti. U lek jiena xtaqt illi naħsbu ftit illum fuq żewġ punti minn ħafna tista' semmi. L-ewwel nett, ir-responsabbiltà tagħna bħala soċjetà. Li aħna għandna responsabbiltà li nieħdu ħsieb il-ħolqien ta' Alla u li din ir-responsabbiltà irridu naqduha għalina u għall-ġenerazzjonijiet futuri. Hawnhekk jissemmew it-tfal fl-aħħar tal-Vanġelu u jfakruni jiena kemm importanti li anke meta aħna nqisu deċiżjonijiet rigward il-ħolqien, rigward l-ambjent, ma narawx biss lilna nfusna imma anke l-ġenerazzjonijiet futuri, dawk li ġejjin il-qudiem. Uridu nistaqsu kemm importanti għalhekk li aħna lilhom inħallulhom tassew ħolqien ikkurat u ħolqien li jistgħu jgawdu. Inkella il-qudiem tkun karba tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin jekk iħarsu madwarhom u jaraw biss bini għoli li ma jħallikx tara veludi sbieħ, inqas spazju, inqas arja, iktar traffiku. Ma tkunx tassew is-soċjetà li aħna nixtiequ li nħallu il-ġenerazzjonijiet ta' warajna. U għalhekk jiena naħseb li hija responsabbiltà tagħna llum bħala soċjetà li naħdmu biex nikkuraw il-ħolqien u nagħmlu dan mhux biss għalina nfusna llum imma anki bil-ħsieb ta' min ġej warajna li lilhom aħna wkoll irridu nħallu
pajjiż sabiħ. It-tieni ħaġa li nixtieq nirriflettu fuqha hija r-responsabilità tagħna individwali, mhux biss issa bħala soċjetà, imma responsabilità individwali. U Papa Franġisku fl-enċiklika tiegħu Laudato Si jitkellem ukoll fuq dan u jitkellem mod konkret ħafna. Aħna kultant ngħidu x'għandu x'jaqsam imma dawn l-affarijiet meta tgħid rispett lejn l-ambjent mal-fidi tagħna. Għandu x'jaqsam ħafna għax il-ħolqien huwa ta' u tawna biex nieħdu ħsiebu. Imma anke fid-deċiżjonijiet tagħna individwali, affarijiet żgħar ta' kuljum, nistgħu nuru hemmhekk kemm qegħdin aħna tassew nirrispettaw lill-oħrajn u nirrispettaw ukoll is-soċjetà jew le. Isemmi pereżempju Papa Franġisku jgħid meta jsemmi dawn l-emejjel ċkejkna ta' kuljum li bihom nieħdu ħsieb aħna l-ħolqien, bħal meta wieħed jevita l-użu ta' materjal tal-plastik. Nafu xi ħsara jagħmel. Inaqqas il-konsum tal-ilma. Jifret l-iskart. Isajjar biss dak li jaħseb li jiflaħ jiekol u mhux ħafna ikel ieħor imbagħad jintrema. Jitratta bożza il-lejjaq ħajjin l-oħra. Jinqeda bit-trasport pubbliku meta naturalment jaf li se jiġi jew jaqsam l-istess karozza ma' aktar minn persuna waħda. Jiżra s-siġar, jitfi dwal mixawl għal xejn u ħafna iżjed. Ma dan nistgħu nsemmu dak li anke l-Kummissjoni Ambjent Interdeċiżjana ta' żewġ diċeżijiet tkellmet fuq speċjalment fuq l-iskart li jsemmi hawnhekk il-Papa l-responsabilità li għandna aħna meta qegħdin nittrattaw xi ħaġa illi teffettwa mhux biss lilna nfusna lil kulħadd u lil soċjetà tal-futur ukoll. Il-Papa fil-messaġġ tiegħu tal-1 ta' Settembru jsemmi l-ilma pereżempju u jitkellem ħafna fuq l-ilma, l-importanza li għandu kemm aħna rridu noqogħdu attenti wkoll. Dawn affarijiet żgħar li huma tal-ħajja ta' kuljum. Forsi aħna kultant narawhom ishom affarijiet mingħajr effett, imma fil-fatt għandhom konsegwenzi fuq kulħadd u jgħid il-Papa dan kollu jagħmel parti minn kreattività ġeneruża dinjituża li toħroġ għad-dawl l-aħjar li hemm fil-bniedem. Li nerġgħu nużaw xi ħaġa flok narmuha mill-ewwel, pereżempju. U dan nagħmluh b'motivazzjoni profonda jista' jkun hemm il ta' mħabba li jesprimi d-dinjità tagħna. Insemmi pereżempju anki l-inizjattiva sabiħa, il-bieraħ kien hemm inizjattiva li tħabbret ukoll li tkompli anke ma' inizjattiva tal-Patrijiet Franġiskani tal-Food Bank il-Belt u issa darba tal-Food Bank Foundation ukoll li l-idea hija li l-ikel, ara kemm ikun hawn ikel pereżempju f'kumpanniji, restaurants u hekk, flok jintrema, meta għadu tajjeb naturalment, jingħata lill-aġenziji li jaħdmu ma' dawk li huma fil-bżonn biex dawn jistgħu jgħadduhom lill-familji li huma fil-bżonn. Mhix l-idea li persuna tmur waħedha tfittex tittallab imma hemm dawn l-aġenziji li jaħdmu hemm il-komunitajiet hemm bħalma jagħmlu l-Patrijiet stess Franġiskani bħalma jagħmlu diversi parroċċi u ma joqgħodux naturalment jgħidu aħna għal daqshekk familji kull ġimgħa ma nafu li jagħmluha Malta biex l-ikel ma jinħelix imma l-ikel jgħaddi għal minnu fil-bżonn. Ma dawn l-affarijiet li semma l-Papa juruna responsabilità tagħna individwali kemm hija importanti li aħna narfu dawn l-affarijiet żgħar li forsi ma' żmien drajna nagħmlu, però nistgħu nagħmluhom differenti llum biex tassew inkunu qegħdin nirrispettaw il-ħolqien ta' Alla
fid-dawl ukoll ta' dak li juruna żminijiet. U għalhekk din it-talba li nixtieq nagħmel fil-Qudiesa llum, nitlob il-mulej biex aħna narfu r-responsabbiltà li fdalna f'idejna li nieħdu ħsieb il-ħolqien. Kemm bħala soċjetà biex inħallu pajjiż warajna il-ġenerazzjonijiet li ġejjin pajjiż tassew ikkurat fejn jidħol ħolqien, kif ukoll ir-responsabbiltà tagħna individwali fl-affarijiet xejkna ta' kuljum li bihom aħna nuru però kemm inħobbu lill-oħrajn, kemm inħobbu wkoll lil pajjiżna, kemm qegħdin naqdu din responsabbiltà li Alla fdalna f'idejna.